dal-aħħar smajna li hemm tneħħa rekwiżit tal-lingwa Maltija fuq in-National Airline meta dar rekwiżit baqa' f'setturi oħra, pereżempju tas-saħħa. Comment fuq da, please. Grazzi. Mela, li nippretendi huwa li meta ntir fil-linja nazzjonali tal-ajru jkun hemm crew li kapaċi jitkellem bil-lingwa Maltija, tajt direzzjoni ċara lill-kumpanija x'qed nistenna minnha u ġejt assigurat illi dak ir-rekwiżit se jkun qed jiġi milħuq. Issa mmur kważi lil minn hekk jiena xi ħadd bniedem illi nħaddan il-lingwa Maltija bi gburija. Gburi li nitkellem il-lingwa Maltija bħala l-lingwa tiegħi xi dejjaqni. Pereżempju tmur tinawgura proġett anka tal-gvern u ma jkollok sinjali bil-lingwa Maltija, sinjali bil-lingwa Ingliża biss. U hemmhekk ukoll tkellimt mal-Principal Permanent Secretary biex jiġi żgurat li f'dawn il-proġetti wkoll tintuża l-lingwa Maltija, ejja nivvalorizzaw u nissalvagwardjaw lingwa li tagħtina identità tant unika. U messaġġ li ma naqafx ngħidu ejja nagħmlu dak kollu li huwa meħtieġ biex il-lingwa Maltija nissalvagwardjawha nkunu kburin biha u nwessaw kemm nistgħu l-użu tagħha fost il-popolazzjoni tagħna.